Kważi 24 siegħa wara li l-whistleblower fl-iskandlu ta' Għawdex ta' dettalji dwar x'qalu l-kap tal-Oppożizzjoni meta ltaqgħu f'Ġunju tal-2013, Simon Busuttil ħareġ stqarrija li fiha attakka lil whistleblower u liġi li tagħtu l-protezzjoni biex jikxef il-ħażin. Permezz tal-avukat Andrew Borg Cardona, Busuttil ressa wkoll protest ġudizzjarju l-qorti biex jiġħad dak li qal il-whistleblower. Nhar it-tlieta taħt ġurament fil-qorti, il-whistleblower qal li lil Simon Busuttil kien infurmah bix-xogħol fil-privat. Iktar minn hekk iddikjara li Busuttil qallu għalfejn bqajt tagħmel ix-xogħol sal-aħħar, mela ma kontx taf li maħniex se nitilgħu. Wara ġimgħat jaħrab mill-mistoqsija biex jgħid x'qal il-whistleblower, issa Busuttil sostna li l-liġi tal-whistleblower qed tintuża għal skopijiet politiċi u dan mhux il-mod kif għandha tintuża f'demokrazija. Busuttil qal ukoll li wieħed qed jagħmel użu ħażin mill-liġi tal-whistleblower għaliex ingħatat il-protezzjoni lil xi ħadd li jammetta li jagħmel xogħlijiet irregolari u li qed ifittex pagament għal dan ix-xogħol. Attakka lil whistleblower li għandu interess finanzjarju. Fuq kollox Busuttil qal li l-poplu għandu għażla lil min jemmen jekk hux lilu jew lil Joe Kawki. Il-Gvern irreaġixxa d-dikjarazzjoni ta' Simon Busuttil u nnota kif il-kap tal-Oppożizzjoni li għandu kariga kostituzzjonali għażel li attakka bl-aktar mod frontali lill-ewwel persuna li kwalifikat tal-protezzjoni mill-liġi tal-whistleblower. Dan għaliex kixef allegat qatt relatat ma' korruzzjoni. Il-Gvern fakkar li whistleblower jikkwalifika għal protezzjoni wara proċess rigorus li jinvolvi lill-Avukat Ġenerali, lill-Pulizija u lill-Qrati li jiddeċiedu jekk persuna jkunx ħaqqa li tingħata din il-protezzjoni. Din il-persuna għaddiet minn dan il-proċess kollu. Għalhekk żied jgħid il-Gvern l-attakk tal-kap tal-Oppożizzjoni mhuwiex biss fuq il-persuna jew fuq materja politika, iżda huwa attakk fuq l-istituzzjonijiet. Il-Gvern tenna li sfortunatament dan igerrex persuni oħra li jridu jikxfu korruzzjoni u għalhekk huwa qatt mill-aktar gravi.